bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem verġni bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Mary Rose u Tony Vella. Jew eżies inkomplu din il-mixja tagħna biex niċċelebraw it-tluħ sollenni ta' Omna Marija f'dan l-10 erba. Llum sejrin nirriflettu fuq il-mod ta' kif tagħlaq it-talba taslima. Talba taslima tagħlaq bl-isem ta' Ġesu. Għax il-missjoni ta' Marija hija propju dik li tlaqqana ma' Ġesu. L-istess missjoni li għaddiet illum fuq il-Knisja. Hija l-missjoni tiegħi u tiegħek li ngħinu lil xulxin biex niltaqgħu ma' Ġesu. Ejjew għalhekk ħuti fil-bidu ta' din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu narfu n-nuqqasijiet tagħna. Partikolarment nitolbu maħfra l-Mulej ta' kemm il-darba aħna ma tajniex xhieda ta' dak li nemmnu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa minħabba fek qiegħda tkun il-Qudiesa ta' Marija bħala l-Omm tal-Feddej. Nitolbu. U Alla inti ried li l-Verġni Marija issir Omm ibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lil bnedmin kollha il-ġid tas-salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina, aħna li bija l-qajna lil min tagħna il-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Hosea.
Izrael dilja kollha frijej, tagħmel ħafna frott. Aktar ma kellu frott, aktar bena altari. Aktar ma kienet tagħti l-art, aktar sebbaħ il-pliri sagri. Qalbhom mifruda fija infisa u issa jkollhom ipattu. U Alla li se jkissrilhom l-artali u jfarkilhom il-pliri sagri tagħhom. Għax issa huma jgħidu m'għandniex sultana lilna, aħna ma nibżgħux mill-mulej, x'jista' jagħmlilna s-sultan. Intemmet Sammarija, is-sultan tagħha bħal laxqa f'wiċċ l-ilma. Jiġġarfu s-santwarji fuq l-għoljiet tal-ħażen, id-dnub ta' Iżrael, xewk u għollieq għad jinbet fuq l-artali tagħhom. Għad jgħidu lill-muntanji għattuna u lill-għoljiet ordnuna. Iżirgħu għalikom il-ġustizzja u taħżdu il-frott tat-tieba. Għasqu l-art mistrieħa għax wasal żmien li tfittxu lill-mulej sakemm jiġi u jibgħat ix-xita tas-sewwa fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Għannulu doqqulu x'għandru l-eġubijiet tiegħu kollha, ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Nisel Abraham mill-qaddej tiegħu u lied Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe hu Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Faċċu l-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh it-12 id-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel xmun jgħidulu Pietru u ħoħ Indrij u Ġagbu ta' Zebedew u ħoħ Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradieħ. Lil dawn it-12 Ġesu bagħathom b'dawn l-ordnijiet. Taqbdux triq il-pagani u tidħlux belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fittxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin, xandru u wejdu li jissaltna ta' smewwiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Kif edna Eżies, matul dawn l-erbat qegħdin nagħmlu t-tifsira ta' kull kelma li hemm fit-talba l-aktar għażiża, l-aktar li ngħidu. U din hija ftit perikoluża għaliex peress li hija talba li ngħiduha ħafna drabi ta' kuljum ma nirriflettux fuq dak li nkunu ngħidu u nispiċċaw ngħidu qisna il-pappagall li jirripeti imma ma jafx x'inhu jgħid. U din xi ħaġa li lilna l-kol taħkimna għax il-kol kemm aħna bnedmin tad-demm u l-laħam. U għalhekk importanti li nitgħallmu għaliex aktar ma nitgħallmu fuq il-kliem tagħha, allura li dak iżommni jagħtini ċans biex jien nirrifletti
meta nkun ngħidu. Illum ħan nispiċċaw fuq il-kelma kif tispiċċa il-sliema, l-ewwel parti tat-talba tal-Eva Marija. Tispiċċa bil-kelma Ġesu. U hawnhekk qiesna bħal meta tilejn muntanja. Tibda minn isfel jew tila taraġ. Tibda minn isfel tarġa sakemm tasal fuq net. Il-qofol kollu tal-ħajja ta' Marija, il-qofol kollu tal-ħajja ta' kull bniedem huwa ħattajr Ġesu. Tgħiduli għaliex. Għaliex araw xi fisser l-isem ta' Ġesu. Ma ninsewx però li Eliżabetta kif jikdbilna sal-Luqa hija wkoll kienet imbuttata, imqanqla, imnebħa biex dak il-kliem li qiegħda tgħid lil Marija qed tiġi imnebħa mill-Ispirtu Santu. Mela dak il-kliem li Marija qed tgħidu bil-fom tagħha. Imma qed tgħid dak li qed jgħidilha jgħid għax dak li tnissel fija u bil-qawwa tal-Ispirtu. Imbagħad ikomplu jgħidlu u inti issemmih Ġesu u jagħtih it-tifsira l-anġlu xi fisser l-isem ta' Ġesu għax hu isalva il-poplu minn dnubietu. Mela meta jien nistqarru ngħid l-isem ta' Ġesu jeħtieġ li niftakar li b'dak l-isem qed jinħafru id-dnubiet tiegħi. Għalhekk Marija tiġi imbierka. Għaliex Marija hija dik li wasslitilna lil Ġesu, lil dak li ġie fostna biex jaħfer id-dnub tiegħi u tiegħek bid-demm tiegħu. San Mattew ikompli wkoll u jgħidu l-Ġuseppi u jisemmuh Immanuel, xi fisser Alla Mana. Għaqdu dawn iż-żewġ ismijiet li huma żewġ ismijiet maqudin ma' xulxin. Alla huwa Mana, Alla ġie fostna biex jisalvana, biex jaħfer id-dnub tiegħi. Fl-isem ta' Ġesu infatti jeżies aħna nkunu salvi. U l-ħajja tagħna tieħu r-ruħ meta jiena u int naraf nilqa' lil Ġesu kif laqetu Eliżabetta f'dara anke meta kien għadu saħansitra fil-ġuf ta' Marija. Ħansemmilkom pass ieħor sabiħ fl-Atti tal-Apostli. Dik il-ġrajja meta Pietru u Ġwanni jitelgħu biex jitolbu t-tempju. U jkun hemm magħtub li ħajtu kollha kien hemmhekk jittallab biex jgħidilhom jagħtuh xi ħaġa biex ikun jista' jgħix. Għax il-magħtub li ma jistax jimxi, ma jistax imur għax-xogħol, ħajtu kienet tiddependi kollha minn dak li jagħtih il-bniedem, mill-offerti tan-nies. U Ġwanni u Pietru jdur fuq u jgħidlu fidda u deb m'għandix. Imma dak li għandna ħanatuhulek. Dak li għandna. Aħna bil-Malti ngħidu ma tistax tagħti minn dak li m'għandekx. U jgħidlu f'isem Ġesu ta' Nażaret, u imxi. Qabdu minn idu u dak beda jimxi. U l-kapitlu 2 tal-Atti tal-Apostli jgħidilna u mhux baqa' beda jimxi imma daħal magħhom ifaħħar lill-Alla. X'għandni bżonn jien f'ħajti? Għandna ħafna bżonn ta' affarijiet. Imma li l-aktar ħaġa importanti f'ħajjitna iżjed hija li jkollna lil Ġesu. Għax fl-isem ta' Ġesu jiena nista' nqum u nimxi
Kemm hemm affarijiet li lili iħalluni mixħut mal-art. Id-dnub tiegħi, id-dbatija tiegħi, id-dwejja, l-inkwiet. Kemm drabi jekk meta inħabtu wiċċna ma' dawn l-affarijiet, anke aħna bil-Malti ngħiduha, inħossni bla saħħa, m'għandi saħħa nagħmel xejn. F'isem ta' Ġesu qumu imxi. Il-Mulej Ġesu jagħtina l-qawwa. Jagħtina l-qawwa biex dawn iċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum li lilna jippruvaw ikidduna, li jippruvaw iħalluna mal-art, ma jħallunix nimxu. Ġesu għandu l-qawwa li jmexxina. Għax li timxi fil-ħajja ma jfissirx biss timxi b'saqajk, ma aktar u aktar timxi fl-ispirtu tiegħek, fil-qalb tiegħek. Tkun mimli bil-ferħ ta' Alla, bil-paċi tiegħu. Biex imbagħad hawn hu s-sabiħ ta' dan il-bniedem magħtub li jakkwista mill-ġdid il-mixi, jidħol fit-tempju biex ifaħħar lil Alla. Kemm nidħlu aħna fit-tempju qed infaħħru l-Alla. It-talb tiegħi hemm sens ta' tifħir. Ejjew għalhekk inbierku lill-Mulej Jeżjes. It-talba tal-Ave Marija tfakkarna fl-importanza u fi-sbuħija biex nemmnu f'Ġesu u l-isem ta' Ġesu nitalmu imberkuh, infaħruh u mhux kif ħafna drabi disgrazzjatament aħna l-Maltin magħrufin insemmuh fil-batel. Nispiċċa b'dik it-talba b'dak l-innu hekk sabiħ tal-Apostlu San Pawl. Fl-ittra tiegħu lill-Efesin jibdija billi jikteb innu ta' tifħir lill-Alla għax fi Kristu il-bniedem għandu kollox. Araw x'jgħid. Imbierek Alla, missier Siedna Ġesu Kristu, li berikna, ġifieri fi Kristu jiena u int, berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. U għażilna fih qabel il-ħolqien tad-dinja. Iddestinana li nkunu qaddisa u bla teba' qudiemu. Iddestinana minn qabel li fi Kristu permezz ta' Ġesu Kristu inkunu għalih uliet adottivi. Għat-tifħir tal-glorja u tal-grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih, araw hawnhekk l-aħħar vers, San Pawl jerġa' mill-ġdid jagħti spjegazzjoni ta' xi fisser l-isem ta' Ġesu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Marija u Elisabetta kontinwament ikomplu jistednuna biex imbierku l-isem ta' Ġesu għax permezz tiegħu aħna salvi, permezz tiegħu infetħu għalina il-bibien tas-seba. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew aħna wkoll għalhekk nilqgħu din l-istedina ta' Marija u magħha u ma' Elisabetta imbierku lill-Mulej u ngħidulu tiġi saltnatek Mulej, tiġi saltnatek Mulej. Iqaf mal-Knisja tiegħek biex bħal Pietru u bħal Ġwanni tkompli tagħti lil kull bniedem il-preżenza ta' ibnek Ġesu is-Salvatur tagħna. Nitolbu tiġi saltnatek Mulej. Nitolbuk Mulej għal dak kollha li għandhom xi poter fil-ħajja ta' din id-dinja. Għamel li jarfu li jint qed tagħtihom dan b'missjoni biex huma jwasslu il-ġid, il-paċi fost il-bnedmin li jint titħobb permezz ta' ibnek Ġesu. Nitolbu.
nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek aktar żgħażagħ jisimgħu is-sejħat tiegħek biex huma wkoll ikunu dawk li jwasslu lill-ibnek u l-maħfra tiegħu lil kull bniedem. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Omnak Marija minn dan it-tempju għażiż, it-tempju tas-sejħa. Għamel mulej li aħna nisimgħu is-sejħat li Marija tagħmlilna biex magħha u bħala nitalmu u nkunu rikonoxxenti għal dak kollu li inti tagħmel magħna għax il-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna u imlina int bil-grazzja tiegħek biex fl-isem ta' Ġesu kull il-sien jistqar il-glorja tiegħek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qed nagħmlulek u għatina li l-Ispirtu Santu jimla l-qlub tagħna bid-dawl tiegħu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Mqazza Marija iseħħilna nfittxuh u nozzu dejjem dak kollu li huwa tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. L-aktar f'dan iż-żmien għax fit-twelid misterjuż ta' Verġni u rejtna bħala dawl għal ġnus is-sagrament tas-salvazzjoni tagħna il-libnek Ġesu Kristu Siedna li bħala arus ħareġ minn kamartu id-dalina bħala Salvatur u mulej biex jeħlisna mid-dlamijiet u mid-del tal-mewt u jagħmilna saltna ta' dawl bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġerad dil-ħajr tani d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Maħtur Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Kolna ferħana mulej fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, tqarbilna bil-ġisem u d-dem tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Għamel li dan is-sagrament imqaddes iseħibna dejjem ma' ibnek fin-natura tiegħu ta' Alla u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li il-maġġoranza qegħdin hekk kollha tiġu libsejn bil-maskra jew inkomplu nieħdu ħsieb xulxin, maskra jew vajżi. Dan kif qegħdin iħeġġuna l-awtoritajiet biex kemm fil-ħwienet kif ukoll f'postijiet magħluqin bħalma huma l-knejjes nibqgħu dejjem nilbsu il-maskra. Dan nagħmluh anke b'rispett lejn xulxin. L-istess ħaġa nixtieqek infakkarkom li dik il-magna li hemm barra fejn il-bieb tas-sanitizer m'hemmx għalfejn tmissuha, sempliċement kemm tniżżel idek ftit l-isfel imbagħad b'mod awtomatiku jinżel is-sanitizer f'idejk biex hekk ħadd ma jmiss il-magna u nkomplu nipproteġu l-xulxin. Ejjew ngħidu flimkien tliet avamarijiet u nafdaw hekk l-Omna Marija il-kull bniedem, nafdaw il-familji tagħna, partikolarment dawk il-familji fejn hemm id-dbatija, il-mart, il-qteħ il-qalb, fejn hemm persuni li forsi qed isibuha b'diffiċli biex jaħfru. Għax l-isem ta' Ġesu ifisser maħfra ta' dnubiet. Kejjew nitolbuha biex tkompli tenna u tbirikna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nixtieq ngħid ukoll grazzi il-tant benefatturi li qegħdin toffru l-offerta tagħkom biex inkunu nistgħu nħallsu il-restawr li sar kemm fuq il-kwadru kif ukoll fuq fil-kappella. Nittamaw li fi ftit ġimgħat oħra anke l-kappella tkun lesta u l-kwadru isib postu fis-santwarju tiegħu. Fakkarkom meta tagħtu l-offerta poġġuha f'envelope u iktbu l-indirizz tagħkom għaliex qed jitniżlu fi ktieb li ħajkun magħruf qisu l-ktieb tal-benefatturi biex kull nhar ta' Sibt intom ikolkom sehem anke mill-quddiesa li jissejr f'dan is-santwarju u wkoll it-talba tar-Rużarju li tingħat kuljum. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.